Christian Borch, l-imprenditur tal-karozzi u r-raġel li allegatament ħataf persuna kontra rieda tagħha ma rnexxilux iwaqqaf lil Bank of Valletta milli jagħlaq il-kontijiet bankarji tiegħu. Christian Borch li huwa ħabib tal-Prim Ministru Robert Abela naqas milli jipperswadi lill-qorti biex iwaqqaf lill-bank milli jimplementa d-deċiżjoni tiegħu, dan wara li saħaq li d-deċiżjoni tal-bank kienet ibbażata fuq l-istampa ħażina li jingħataw fil-midja soċjali, allegazzjoni li qed tiġi miċħuda mill-Bank of Valletta. Il-Bank of Valletta stqar li kellu id-dritt li jwaqqaf is-servizzi tiegħu mingħajr ma jagħti spjegazzjoni hekk kif kellu d-dritt ukoll li jtemm kull relazzjoni mal-klijent tiegħu. Borch u l-kumpanija No Deposit Cars kienu resqu applikazzjonijiet separati fil-qorti aktar kmieni dan ix-xahar wara li l-Bank of Valletta effettivament kien se jagħlaq xi kontijiet tagħhom jew iwaqqaf il-provvista ta' servizzi bankarji. Dawn qalu li l-kontijiet bankarji tal-Bank of Valletta kienu l-uniċi li kellhom f'Malta u li l-bank ma provda l-ebda raġuni biex issostni d-deċiżjoni tiegħu. Wara li laqet ir-rikors b'mod proviżorju, l-imħallef José D'Amico li stabbilixxiet seduta li matula l-bank qal li l-allegazzjonijiet ta' Borch kienu sempliċiment ibbażati fuq pretended rights. Fid-deċiżjoni tagħha l-imħallef D'Amico li ddeċidiet li mingħajr ma daħlet fil-mertu tal-kawżi jew allegazzjonijiet kontra Borch jew xi waħda mill-kumpaniji tiegħu, Christian Borch ma kkonvinċix lil qorti bil-ħtieġa li toħroġ mandat ta' inibizzjoni. F'Jannar tas-sena li għaddiet u kien arrestat u mix lil qorti brabta ma' ħtif ta' persuna.